il-Gvern għadu ma jistax jikkonferma meta se jkun qed jiftaħ il-ħabb ta' Raħal ġdid. Minkejja li dan il-Pawla Southern Regional Hub kellu jiftaħ sentejn ilu. Net-News staqsaq lis-Segretarju Parlamentari Melkin Pola-Ġużgalja jekk jafx meta se jkun qed jiftaħ dan il-ħabb. Bid-Deputant Laburista jgħid li bħalissa għaddejja ħidma sfiqa, iżda timeline ċar qatt ma hemmx. Aparti minn hekk u insista li l-medja ma tridx tagħti impressjoni ħażina. Il-ħabb ta' Raħal ġdid nafu meta ħajftaħ? Il-ħabb ta' Raħal ġdid nifhem li kien hemm xi kwistjonijiet fejn regarding il-kontrattur fuqu. Data għandkom? Data fil-verità jiena m'għandix, però ċertu żgur li ħajkollna fil-ftit jiem li ġejjin. Ġużgalja semma li kien hemm kwistjoni mal-kuntratturi, li ma kwistjoni tista' twassal biex il-Gvern jitlef 50 miljun euro minħabba li l-ħaq jiskadi iż-żmien stipulat mill-Unjoni Ewropea biex dan l-isptar jibda jopera. U minkejja l-Segretarju Parlamentari għalilna li hemm ħidma għaddejja biex dawn il-flus ma jintilfux, fl-ebda ħin ma ta' garanzija li l-Gvern ser jirnexxielu. Intant l-Segretarju Parlamentari staqsejnieh ukoll dwar il-ħabb ta' Tramuntana li suppost kellu jtaffi mid-domanda għas-servizzi fuq Mater Dei. ċentru li jista' skont il-Prim Ministru Robert Abela m'għadux priorità. Il-ħabb ta' Tramuntana dak ħajbqa' bisħolma. Il-ħabb ta' Tramuntana qiegħed fil-ħsibijiet ukoll, fil-fatt hemm dan l-ħsibijiet tal-ħabb, però nifhem ukoll li bħalissa għandna diversi wkoll xogħlijiet oħrajn li għaddejjin. U minkejja li diversi persuni li tkellmu ma' Net-News spjegaw li huma ġew informati li għandhom imorru għal kura f'Għawdex kif il-ħabb ta' Tramuntana ma nfetaħx Ġużgalja qal biss li hu jifhem li qed ikun hemm xi skarriġġi. Meta kien ikolli xi ħadd ngħidlu biex jitla' jekk hemm bżonn jitla' Għawdex, ħadd qatt ma qalli isma' jemmur semmur. Forsi vera jkun hemm l-iskariġġ u fejn ikun hemm l-iskariġġ naraw fejn ikun hemm bżonn naraw li jimxu kif suppost. Marija Borġ, Net-News.